Il-Fondazzjoni Caritas temmen li jeħtieġ aktar flessibilità u aktar attenzjoni għal kull każ individwali fil-konfront ta' persuni bil-vizzju ta' droga li tingħatalhom sentenza ta' ħabs. Persuni li forsi kollhom l-ewwel sentenza tagħhom ikunu forsi iktar vulnerabbli, il-liġijiet li hemm u r-regolamenti li hemm tiġi konsidrata iktar flessibilità. Meta ngħid iktar flessibilità hija kemm fil-bidu ta' daw is-sentenzi u anke fl-aħħar ta' daw is-sentenzi. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt spjega li f'każijiet partikolari bħal f'każ ta' persuna li dieħla l-ħabs l-ewwel darba jew persuni partikolarment vulnerabbli jeħtieġ li s-sitt xhur ħabs li bħalissa huma mandatorji jiġu mnaqsa sabiex tingħata l-għajnuna li għandha bżonn. Anthony Gatt spjega wkoll għalfejn huwa kruċjali li persuna li titlob l-għajnuna biex toħroġ mill-vizzju ta' droga għandha tingħatala kemm jista' jkun malajr. Importanti hija meta persuna jitlob l-għajnuna. Jiġifieri fil-każ tal-addictions, meta persuna waslet timmotiva ruħha li tiċċaqlaq u tagħmel xi ħaġa, importanti ħafna li l-għajnuna ssiba mod immedjat. Għax jista' jkun jiġri li jekk ma ssibix b'mod immedjat, jgħaddi żmien jerġa' jibdielha u titlef xi ftit dak l-interess. Allura importanti ħafna li meta persuna tiġi tħabbat il-bieb l-għajnuna tkun immedjata. Anthony Gatt spjega kif ħafna drabi jkun hemm mument partikolari li jwassal lil persuna biex tbiddel id-direzzjoni. Tendenzjalment fil-każ ta' dipendenza qawwija fuq id-droga, bniedem ma jiċċaqlaqx jekk ma ġiex daru mal-ħajt. Tajjeb, ġifieri għandna persuni li ġew daru mal-ħajt jew ħadu sentenza tal-ħabs, jew għax kellhom xi overdose spiċċaw Mater Dei, jew kellhom xi psikożi u spiċċaw Mount Carmel. Jiġifieri fil-proċess ta' recovery li bniedem ġie daru mal-ħajt tista' tkun turning point fil-ħajja tiegħu. Id-direttur tal-Caritas qal ukoll li minn barra l-għajnuna li tagħti din il-fondazzjoni lil dawk il-ħabsin bi problemi ta' droga jeħtieġ ukoll li l-ħabs innifsu ikun aktar post riabilitattiv milli penitenzjarju. Il-pożizzjoni tagħna hija li kemm jista' jkun l-ambjent tal-ħabs ukollu il-kultura tar-riabilitazzjoni fih. Ħalli min daħal fil-ħabs diġà tilef il-libertà u dak huwa punishment qawwi li bniedem tilef il-libertà u dik tista' tkun ta' turning point tal-bniedem biex jiċċaqlaq. Nixtiequ naraw iktar il-kultura riabilitattiva minn kmieni. Jiġifieri nemnu li l-bniedem jitlef il-libertà hija punishment biżżejjed. Allura m'hemmx għalfejn nżidu iktar retribution, imma naħsbu fuq rehabilitation minn mindu persuna tmiss l-ewwel pass saqja fil-ħabs. Dwar it-trattament tal-priġunieri, Anthony Gatt qal li l-ħabsin li jitkellmu magħhom jitkellmu dwar trattament li huwa qiebes ħafna. Inmates ir-rapporti tagħhom huwa li il-punishment huwa qawwi ħafna. Issa tgħidlix tiġi tippretendi jekk inti ġibru każin ma tiġ konsegwenza, però naħseb hemm livelli ta' konsegwenzi. Jiġifieri aħna qed ngħidu isma' ejja noqogħdu attenti li filwaqt li jingħataw konsegwenzi dawk il-konsegwenzi ma jneħħux mid-dinjità tal-persuna. Ġifieri kien nitkellmu pereżempju tul ta' ħin li persuna tkun maqfula ġo ċella waħedha pereżempju u x'jiġri meta tkun persuna maqfula ġo ċella waħedha bħala konsegwenza għax kienet aggressiva pereżempju ma' xi warden jew ma' xi inmejt oħra. Gatt qal li l-esperjenza fil-ħabs tista' tkun waħda diffiċli. Minn barra jgħid għax daw kollhom it-television, PlayStation, mela jasbu li qegħdin hotel. Naħseb trid tkun għex l-esperjenza li tilfitlek il-libertà u tgħix ġo post ta' konkritu ta' ħadid f'ambjent li huwa xi ftit tal-biża' għax inti għandek l-inmates bejnietom, il-kultura tal-gard u tal-inmate bħal kelbu qattus. Dik tista' tkun esperjenza traumatika għal bniedem u xi ħadd li qatt ma misma dal-ambjent li forsi huwa diġà vulnerabbli minħabba l-istat mentali tiegħu. Dal-ambjent jista' li l-bniedem jagħmlu ħsara flok jgħinu. Id-direttur ta' Caritas qal li din il-fondazzjoni hija kommessa li tibqa' tgħin lil persuni bil-vizzju ta' droga permezz tal-programmi tagħha. Programmi li jibqgħu jingħataw lil dawn il-persuni anke meta dawn ikunu qataw qalbhom l-ewwel darba u li iżda jirnexxielhom b'suċċess meta jerġgħu jsegwu il-programm.